f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser nospita lil Sara Bajjada, preżentatriċi, ex-modella lil Sara jien insegwiha fuq Instagram. U sera ħinkollu tella videos tipprepara healthy treats, protein muffins, protein pancakes, aħjar naqaf insemmi għax ħanaqabbad il-ġuħli lin-nifsi. Sara tiġi oħt id-difensur tal-Hiberians Andrej Aġus. Fil-fatt bejnietom hemm biss ftit xhur differenza fl-età. Il-lejla rrid insir naf meta kienu żgħar min kien l-iktar qajjem inkwiet id-dar. Ħaniltaqa' ma' Sera minn hawn u ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time tal-lejla minn ftit ieħor nilqa' l-mistiedna tiegħi qiegħed għaddej bl-aħħar preparamenti u għadni kemm poġġejt il-pletter f'postu jekk tridu d-dettalji kollha ta' kif preparajt dak il-pletter u x'għandek bżonn biex tipprepara dak il-pletter, tista' tidħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u hemmhekk għandek issib video bid-dettalji kollha ta' kif tista' tipprepara kollox. Kieku naqgħadtu miegħi daqsa xar minuti ilu, kontu taqbdu konverzazzjoni interessanti għaddejja u ġew dwar id-dekorazzjonijiet tal-miliet. Id-dekorazzjoni tal-miliet, id-dar għandhom xintramaw kollha dawn il-ġranet din il-ġimgħa jew nkella dux kmini wisq biex tarma bħalissa u nkella għandek tistenna daqs 15 oħra. Intom x'tib ta' persuni intom tarmaw issa jew nkella tippreferu li jibda ix-xahar ta' Diċembru. Ħanħalli f'idejkom biex tagħtu risposta lilkom infuskom. Wasal il-ħin biex nilqa' ħdejja l-mistiedna tal-lejla. Il-lejla miegħi ħatħlif Sara Bajjada. Hello Sara. Kif Sena tat-tajba. Grazzi tal-li ċettajt l-istadina. Ismin tijiex tagħmel tarma f'Diċembru jew tarma minn issa l-miliet? Jiena proprjament il-miliet tiegħi season tiegħi tinfetaħ. U tibda kmieli? Bil-cookies. Għax tibda s-sajja. Gingerbread man normalment ġrina l-Christmas trid tkun l-aħħar ħaġa li naħseb fiha. L-ewwel naħseb fil-cookie cutters u l-affarijiet kollha li għandi bżonn biex nibda l-baking season tiegħi, u jiena li għaddik l-isbaħ season. Tista' tpoġġi Sera. Ifisser li ħansajjar ħafna affarijiet tajbin. Ifhem dejjem issajjar ħafna affarijiet tajbin għax jiena fuq Instagram insegwik u twaqqa li żaqjem ma nibdewx fuq l-ikel għax nibdew bil-ġuħ minn issa. Sera għandi bżonn ftit dettalji biex nkun nista' nirreġistrak. Issa ikun jom? Sara Bajjada. Sara Bajjada. Data ta' twelid u għahlit li typewriter. All right, okay. 20th November 1987. Mela nar il-ħadd għandek il-birthday. Nar il-ħadd nixi ħużan oħra. Awguri bil-qoddim. Thank you. Kemm ħatala? Żomm, dirid naħsibha. Jien għandi lapsus qawwi, jien dejjem ninsa kemm ħanala. 35 ma ħatala u bil-Malti x'tiġi? 35 jew 53? 35. Għax għallu l-numri bil-Malti jqabduk naqra ansjetà. Il-numri bil-Malti jqabduni ansjetà kbira. Irrentibli naf, għandi programm li rrid ngħid in-numri bil-Malti u l-aħħar darba infatti ġibduli l-attenzjoni li kienu din ikellmuni fl-inier, tħawat u fl-aħħar biċċa qed numru ieħor li letteralment qed bil-kontra. Sera fejn inti mwilda? Pieta. Pieta, residenti? Balzan. Balzan. Professjoni? Professjoni naħdem ġoġim, nagħmel ftit minn ħafna affarijiet, nħossib il-marketing, nħossib il-ġim in ġenerali, norganizza events, preżentatriċi. Eżatt, in-nies jafuk bħala xandara u preżentatriċi. Sera,
Illum, għax inti, ħannużaw dan l-apparat sofistikat ħafna li għandna hawnhekk. Fil-fatt tara dak l-apparat sofistikat meta tafsu, meta tafas bottuna minnhom, letteralment jitlaq filmat li dal-filmat mbagħad iwassalna l-kelma partikolari. Ħafna drabi il-kliem li naraw mbagħad dejjem kollhom xi tifsira imma l-mistiedna tiegħi. Ħanħalli fidejk biex iżżanżan xi bottuna minnhom li mħatafas. Qed inħossni qiegħda fuq The Voice bħalissa. Tħossni minflok Destiny. Le, ma l-bottuni kollha tajbin daw. Naħseb ħanibda minn hawn. Anzi, le, minn nofs. Minn nofs? Tlaqna. Charles Endron. Id-dizinjaturi tal-moda Charles Endron. Mela. L-ewwel biċċa xogħol televiżiva tiegħek kienet intervista lil Charles Endron. Kemm kellek żmien se? Mela, l-ewwel intervista tiegħi kienet fuq l-ewwel programm li kont għamilt li it was a good 15-20 years ago. Kont eċitata? Kont literalment ħammut, tant kelli eċitament dejt iħoss qalbi jirġa' minn kullum kien. Li ma sajtx niftakar literalment l-isem Charles Endron li ironikament ġifieri kienu nies li diġà naf. U konti ġaħbet magħhom qabel? Kont ħedimt magħhom fuq xi fashion shows imma very subtle. Imma ovvjament imbagħad minn hemmhekk il-qudiem bnejn iktar relationship fejn sirna iktar familjari, mur iktar għall-fashion shows tagħhom, ħbieb ukoll ma' Claudia u hekk, allura qisu we're all part of the same fashion group sort of. Eżatt, allura mbagħad il-qudiem illum ġata nitqu biha din il-ħaġa. Kont se ngħidlek ġieli semmew ilek din l-intervista. Darba semmejnija iva, milux semmejnija. Imma dak iż-żmien it was something li illum il-ġurnata ngħid I came a long way a lot. Għax fil-li kont nisti, kont naqta qalbi nagħmel minn kollox, u l-ġurnata taf kif tikber, tara l-affarijiet jevolvu, tinvolvi ruħek f'affarijiet li qatt ma kont nimmaġina li nagħmilhom, literalment. So it's actually a self-accomplishment li tagħmel ħafna affarijiet. Imma dawk l-affarijiet li tinvolvi ruħek f'affarijiet li ma tkunx għamilt jew affarijiet mhux ta' sewt huma l-affarijiet li jagħmlu l-ħajja interessanti. Eżatt, ekku. Sera, dan is-sajf rajna l-comeback tiegħek wara waqfa ta' sentejn minħabba t-tifel, COVID, etc. Rajnik tippreżenta Miss World Malta ma' Kit Demikoli, Kit qalli li backstage qalbek bdiet ħabbat 100%. Backstage il-Kit għetlu Kit, għetlu jek tara ninħeneħel, ili sentejn ma nitla fuq stage, ili sentejn ma nippreżenta jek tara ninħeħel, ħud li over inti. Mentri fil-verità xint lajt on stage, irġajt isni switchajt f'dik l-identità ta' Sara li dejjem kienet tħobb l-stage u nħobb il-television. And I said, this is what I actually like doing. Fil-verità, wara li kelli l-sem, ovvjament l-involviment ta' being a new mother, responsabiltajiet ġodda, titġagilja l-xogħol, l-affarijiet ta' dar, kollox f'daqqa, it was already overwhelming. COVID ma jenilħat li żgur m'għandniex. Allura, kelli kind of literally I took a step back from everything u għed ħanifoka fuq tifel biss. Kif ġew l-opportunitajiet din is-sena fejn literalment minn ħaġa bizna l-ħafna affarijiet bdejt erġajt fuq television, mbagħad tiġini programm bħal The Voice li kien xi ħaġa li qatt ma kont nimmaġina, imma l-iktar ħaġa li kienet għall-qalbija li kien hemm it-tfal involuti, Iżraelija, it was feeling at home, doing what I love. U għalek vera kont ħadgost, ġviri fil-bidu, to be honest, meta approachawni għal The Voice fil-bidu net, għajtilom, ek, il-xokjata ma nafx tanqbat nejt. L-ewwel ħaġa li bdiet tgħaddili minn moħħi ma min ħajoqgħod sem kif ħan jirnexxi li niġġagilja bej sem il-programm, il-filming, dal-affarijiet kollha. But I said, this is my time and this is my true identity. Għara bdejt ngħid, this is what Sara was before Sam. U rnexxi li nerġa' nsib dak l-element li flimkien il-ġurnata nisqu. Kull darba li l-programm jibdewni, ara mami, anka jara xi ritratt x'imkien. Ara mami. Ġifieri mhux probabbli bħalissa sejjer ara mami. Bħalissa ħassibu mwaħħal mat-television. Mhux impoġġu fuq is-sufan biex naraw television, le, imwaħħlin mat-television. Ara mami. Allu ġieħ fejn xejn ma jaħdem Solpadin Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadin huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx blużu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-tlettin biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. Sera, intom kemm qegħdin aħwa? 3 jew 4? 4.
4, kont minelli għalli inti żejra ma nafx għalfej. Jiena niġi in between. Mini. Taqbel tal-aħħar tiġi. Taqbel tal-aħħar. Taqbel tal-aħħar. Andrej, Aġus li huwa advensur tal-ħibs. Jiġi qabli u Bernice il-big boss. Il-big boss? Bernice il-kapo. Inti u Andrej 15-il xahar bissem bejnietkom. Jiena u ġifieri Andrej, literalment. we're very close, anka infatti ovvjament bil-programmi qabel minħabba l-futbol dejjem kont insegwih fil-futbol u affarijiet. U ovvjament issa t-tfal kollha qishom tampar xulxin. Allora, bla marridu il-ħin kollu anka fi żmien il-Halloween, ngħidlu għadu għandek il-kostum pereżempju ta' Matteo biex nlibsu l-sem, u il-ħin kollu nippruvaw kemm jista' jkun mal-ġen kollu tal-ħajja ta' kulħadd, nippruvaw niffitjaw biex nlaqgħu it-tfal ukoll għaliex Alla jbirikna. Għall-aħħar logħba tal-ħibs kulħadd l-istaġun li għadda tlajtu l-ground bil-ger il-familja kollha. L-aħħar logħba tal-istaġun, ovvjament kienet logħba importanti ħafna l-Andrej ukoll. U id-deċidejna li ħanitilgħu nissapportjaw kollha konna bil-gears, bit-tfal iż-żarb kollox, u rnexxielna nagħmluha. Wasal il-ħin biex nafsu l-buttuna li jmiss. Li mhu ħatafas. Din. Milan. Meta mort l-aħħar Milan? Tu biferi li ma mmur. Mela, xi ħaġa li konna nagħmlu jiena u Claudia, bħalma jafu ħafna nies jiena u Claudia, 2 peas in a pod. Dik kienet it-tradition tagħna li at least darba fis-sena mmorru Milan. Infatti meta kont pregnant, żmien li kont pregnant, kont ngħidilha Klaw, wedni ħaġa waħda biss li jiena wara li jkolli il-baby, aħna ħnibqgħu nsifru s-safar tagħna. Infatti għadna kemm morna Milux imma mhux Milan. Milan ma' Claudia. Claudia, għalti li provajtu tmorru l-Armani Club darba. Claudia dejjem nivvintaw b'xi ħaġa partikolari. U darba ridna morru Armani Club, imma kellna farsa sieħa. Mela l-ewwel filgħodu ridna mmorru nixtru żarbun li hu l-istess u rnexxilna nsibu żarbun għax għamilna reservations u kollox. So mission accomplished one, all right. It-tieni biċċa kienet li ħirridu morru dal-Armani Club li konnilna rridu morru ħafna. Għamilna l-booking, morna s-setjajna ġviri kellna restaurant. Serata kienet pjanata minn ħafna żmien. Kollox. Irna xielna suppost naslu bit-taxi qudiem dal-Armani Club minn Alina, mentri dal-Armani Club kien xi 2 blocks away. Aħna konna bittakuna pencil b'żarbun ġdid fjamant u bdiet tagħmel ix-xita. U the receptionist qaltilna, okay, you can go left and left and left and left. Claudia ħarsna lejn xulxin. Għadna, ok, mux ħanimxi, għalli lejn zugur, mux ħanimxi, għadna ħanħudu taxi. Xin konna ġu taxi għalt li, jena Armani bed sejra, mux Armani Club. Ġviri zajtu mortu torqdu. Spiċċajna morna nordu. Ġviri għaddiju. U bla Armani Club, għajdu. Għaddiju kollox, u spiċċajna morna nordu. Imma dak sabiħ ma' Claudia, jienu Claudia naqblu ħafna. Iġi anka per eżempju Sundays tifhem il-fatt li jiena nkun li ġimgħa d-dejja gazzawn u ngħidilha Klaw, immorru Sunday run easy u mbagħad kafe ħelu wara. Inġeblu l-xurxin Saturday, tejlin ħanorqot issa, niġi ħdejk fil-5:30 per eżempju, niltaqa' magħha jiena nitla' ħdejha u morru għajntu fiha jew saħġek. So we actually have that bond li għalkemm ma niltaqgħux kuljum minħabba l-hectic lifestyle tagħna. Niltaqa' kuljum. Xorta nkunu in touch, xorta nkunu sort of nafu x'inhi jiġri fil-ħajja ta' xurxin ovvjament, u kemm jista' jkun il-ftit ħin li jkollna ċans, we'll have our quality time ta' vera. Huwa il-kwalità mhux il-kwantità. Wasal il-ħin biex nafsu l-aħħar buttuna. Hija l-buttuna, sa fim. Waħda biss fadlilna. Dik bizbar. Klaustrofobija. Dbati bil-klaustrofobija? Fil-verità meta kont iżgħar kont tar. Imma ġoliftu hekk titla' jew le? Ġoliftu right. Ovvjament anke practical wise ngħix ġo appartamenti ġifieri nidħol ġol-lift. Ix-xogħol fani li naf ma nużax. Reason being is li jidħlu li ħafna nies f'daqqa. U most of the time nispiċaw ngħaddu 6, 5, 4, 3, 2, 1 floors, so it's easier to just go up. U issek titlef il-kontroll naħseb dik hija xi ħaġa oħra li minn bagħad il-klaustrofobija ddejjem. Però claustrophobia wise, ajruplan I can manage it, very tiny spaces le. Infatti kelli daqsxejn episode. Jiena waslet li aħbar li das-sajf kellek tagħmel salvataġġ u kellek taffaċċa klaustrofobija. X'għamel x'għamel it-tifel? Sem imqareb. Hello, eżin imqareb hello, mux imqareb pastas, imma imqareb hello fuq ruħu ħafna. And he's very adventurous. Sem riet li jinżel ġodin it-turning slide minn dawk il-bnidru minn tal-plastik isfar u aħmar.
Mela, iddeċieda li ħan ninżlu minn din l-slide. Tlajna l-slide li kienet vera floli. Well and good, kienet il-qilla tas-sajf. Sħana, u da t-tifel kien bix-shorts. It-tifel tiegħi mhuwiex exactly the smallest and the tiniest of children. U x'għamel weħel? Dat-tifel weħel. U kellek titla' kontra biex tiġbdu mela? U kelli nitla' kontra biex niġbdu. Imma l-problema kienet li biex tlajt somehow beda jirnexxieli x'inġejna twisting ends ma stajtx nilqu. Literalment ma stajtx nilħaq dat-tifel, qed nisma' dat-tifel żejr mami u jien ma nistax niġbdu. Ġo ovvjament ġo spazju vera Ġo spazju vera żgħir f'dik is-sħana, ġifieri literally għamilt workout biex inġib. U x'għamilt irnexxielek? Taf ġifieri taqbad il-fnik minn saqajhom. Battu hekk u niżiltu isufenek. Battu niżiltu l-isfel u b'xi mod irnexxi li nibweġġa li nnifsi biex noħroġ. Imma dak il-ħin naħseb the mother instinct just kicked in li qed nisma' t-tifel li kien sort of in distress ma jistax jgħinu nnifsu. Ovvjament. U dak il-ħin qed you know what, I have to do it. Sara, grazzi għamna tal-ġejt tiltaqa' miegħi, grazzi għamna tal-li sibt il-ħin biex niltaqgħu il-lejla vera ħadd gost. Thank you. Għajna għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla, ħanibatuk minn hawnhekk b'naqra tomit tajbin, grazzi għal Yogiti fil-fatt li kanna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti, grazzi għal Nemnem Candles, kull filgħaxija ħatiftakar fina x'kull darba li tixel din ix-xemqa ħatimla d-dar b'riħat fuq ta' salted caramel, kif ukoll grazzi għal Fior di Vita għalik għanna ftit ġobon baroness li inti li tħobb it-tom it-tajbin xorta waħda tista' tikkonsma tom it-tajbin però żomm lura mill-kaloriji. Grazzi ħafna u l-komplament tas-serata tajba. Ħammorru għal waqfa żejra ta' reklami, però qabel infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Ommima. Qegħdin nitolbukom biex tipparteċipaw billi tibatunna ritratt tat-television waqt li qegħdin taraw prime time u pratikament tgħidulna li tixtiequ tipparteċipaw fil-kompetizzjoni Ommima waqt li jkunu ħirġin dawn il-filmati tas-Sopop Friski Ommima. Tibatu dak ir-ritratt permezz ta' Facebook, jew nkella Instagram, u jekk il-darba tkunu rebbieħa grazzi għal Ommima ħadd irċievu rigal direttament id-dar tagħkom għax intom tkunu ir-rebbieħa. Ħammorru għal fażejra ta' riklami prime time ħajkompli dal-waqt iqgħu hemmhekk. L-uġieħ dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ fejn xejn ma jaħdem, Solpadin Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadin huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx blużu ta' mediċini oħra bħala ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-3 biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point. Your event made perfect with Camilleri Catering. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Total Tools. Super on quality, super on price. Tool set komplut. Sebak xaxen 162 biċċa għodda għal prezz ta' €780. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-Sopop Ommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' Sopop Ommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas Sopop Friski Ommima. Soup so good, everybody wants some.
F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Jiena Kristin, tabiba, u biex inkomplu mat-tema ta' Novembru u s-saħħa fl-irġiel, se niddiskutu kundizzjoni li hija ferm komuni fl-irġiel. Din hija benign prostatic hyperplasia, meta l-prostata tikber u tibda tikkawża sintomi mhumiex sbieħ. Il-prostata hija organu fl-irġiel li tinsab taħt il-bużieqa tal-pipì u madwar il-pipe tal-pipì. Il-funzjoni tagħha hi li tipproduċi likwidu abjad li jingħaqad mal-isperma. Meta l-prostata tikber, tibda tafas fuq il-pipe tal-pipì u tikkawża diffikultà biex dak li jkun jgħaddi l-pipì. Dak li jkun jibda jħoss diffikultà biex jibda jagħmel pipì, il-flow tkun baxxa, ikun hemm sensazzjoni li mażvu jtjajġ biżżejjed u dak li jkun jibda jqum ta' spiss bil-lejl biex jgħaddi pipì. U anke problemi fil-kliewi minħabba l-pressa li tibda tinġema fuqhom. Din hija kondizzjoni komuni ħafna, speċjalment f'irġiel tal-fuq minn 65 sena. U s-sintomi jiżdiedu wkoll bl-età. Jekk għandek minn daw is-sintomi, tkellem mat-tabib għax hemm ħafna x'isir. It-tabib se jeżaminak minn ġewwa u se jissuġġerilek biex tagħmel testijiet bħal tal-pipì pereżempju biex jara jekk għandek xi infezzjoni, testijiet tad-demm biex jara kif qed jaħdmu l-kliewi u anki l-PSA. Il-PSA huwa test speċifiku tal-prostata, huwa Prostate Specific Antigen. Dan jiżdied jekk il-prostata tikber. Però tajjeb li ngħidu li l-PSA jola anki bl-età jew b'infezzjoni. Testijiet oħra li tista' tagħmel huma ultrasound tal-prostata, cystoscopy, urodynamic studies u anke tittieħed biopsy. Biopsy hija meta tittieħed kampjun tal-prostata, tat-tessut tal-prostata biex jiġi eżaminat. Flimkien mat-tabib tiegħek, iddiskuti x'inhu l-aħjar għalik, jekk hux tieħu mediċini jew tagħmel operazzjoni. L-għażla ta' trattament tiddependi mis-sintomi li għandek kemm huma gravi u kif qegħdin itelfulek ħajtek ta' kuljum, is-sajż tal-prostata, id-daqs tal-prostata, l-età tiegħek u s-saħħa tiegħek in ġenerali. Nilqakom lura għal Prime Time. Il-ġimgħa li għaddiet nidejna kompetizzjoni flimkien ma' Camilleri Catering. Fil-fatt, aħna u Camilleri Catering nixtiequ li jkollkom miliet memorabbli, miliet li teqgħu tiftakruh intom u l-familja tagħkom u fil-fatt qegħdin nagħtukom iċ-ċans li terbħu l-ikel kollu grazzi għal Camilleri Catering għal festin li ser torganizzaw id-dar tagħkom il-festi li ġejjin, il-miliet li ġej meta tkunu se tlaqqgħu lill-familja tagħkom. Biex tipparteċipaw faċli ħafna. Tridu tagħmlu kuntatt miegħi permezz ta' Facebook jew inkella Instagram u tiktbu li messaġġ u tgħidu li għalfej il-familja tagħkom għandkom tkunu il-familja rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. Fit-tieni ġimgħa ta' Diċembru b'mod elettroniku ħadd intgħażel il-familja rebbieħa. Jien qed nirringrazzjakom bil-quddiem tal-parteċipazzjoni tagħkom. Jien ma fadalli xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li kontu miegħi llejla, ħaniltaqgħu għada, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ u nixtieqlkom il-lejl tajjeb. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Orienta. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.